Laqa informali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fil-kapitali Ungeriża fukat prinċipalment fuq il-patt il-ġdid dwar il-kompetittività għall-Ewropa u għalhekk kif il-blokk Ewropew se jkabbar l-ekonomija, joħloq aktar postijiet ta' xogħol ġid u jilqa' għal kompetizzjoni minn pajjiżi oħra bħaċ-Ċina u l-Istati Uniti. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li fil-waqt li madwar il-mejda mal-mexxija l-oħra Ewropej għandu l-privileġġ jitkellem dwar Malta bħala l-aqwa ekonomija fl-Ewropa, ried juri li dan il-fatt ma ġiex b'kombinazzjoni għaliex Malta għandha sfidi akbar minn ta' oħrajn. Dan l-isfond semma ir-realtà tal-insularità ta' pajjiż mifrut bil-baħar mill-kumplament tal-kontinent li jimporta l-fuq minn 70% ta' dak li jikkonsma u għalhekk għandu dejjem element qawwi ta' inflazzjoni importata. Spjega li l-Gvern intervjena bis-saħħa biex jgħin il-poplu u n-negozji fosthom bis-sussidi tal-enerġija u l-fuels, l-appoġġ fi prodotti bażiċi bħal moħu ċereali u l-iskema stabilità li qal laħqet lan tagħha li tbaxxi l-inflazzjoni qabel ippjanat. Stennejna li sa Diċembru inniżlu l-inflazzjoni għar-rata ta' madwar 2% wasalna qabel. Wasalna qabel mhux kombinazzjoni għax intervjenejna b'mod aggressiv biex nipproteġu lill-poplu tagħna u għalija dik tibqa' sfida ewlenija. Fi diskussjoni dwar kif l-ekonomija Ewropea tibqa' kompetittiva, l-Prim Ministru saħaq dwar ir-reżiljenza ekonomika u l-konnettività favur stati membri bħal Malta, wara l-fehma li s-suq waħdieni għandu jibqa' l-iprem għodda biex jintlaħaq dan l-għan u n-negozji jkunu inċentivati jinvestu fl-Ewropa u mhux band oħra. F'dan il-kontest appella li ma jsirux miżuri li jintroduċu burokrazija li tkisser il-kompetittività u taġevola swieq oħrajn. Eżempju minnhom huwa il-miżuri tal-ITS biex nagħti eżempju wieħed. Is-suq marittimu għalina huwa kruċjali bħala gżira li għandha l-problema tal-insularità jew ir-realtà tal-insularità. Mela allura hemmhekk irridu niżguraw aħna illi mhux ninċentivaw is-settur marittimu li mill-Ewropa jimxilek lejn l-Afrika ta' fuq. Imma ir-regoli li rridu nagħmlu fil-waqt li jipproteġu l-lat ambjentali jridu jkunu conducive għal aktar kompetittività u nemmen ukoll li d-diskussjoni tal-lum servit ukoll biex inkomplu naslu għal dak l-għanu. Mal-mexxejja Ewropej fl-Ungerija llum ingħaqad il-Kanċiller Ġermaniż Olaf Scholz li l-bieraħ baqa' f'pajjiżu minħabba l-kriżi politika li skattat jumejn ilu bit-tkeċċija tal-Ministru tal-Finanzi. Tal-lum kien ukoll l-aħħar Kunsill Ewropew immexxi minn Charles Michel dan għaliex mill-bidu tax-xahar id-dieħel jidħol fil-kariga ta' President tal-Kunsill Ewropew il-Portugiż Antonio Costa li jmexxi l-ewwel summit propju ftit jiem qabel il-miliet. Mario Mikallef għal Television Malta mill-Ungerija.